Meta fil-Parlament bdiet id-diskussjoni fit-tieni qari dwar l-emenda fil-kodiċi kriminali biex titħares il-mara f'każ ta' komplikazzjonijiet waqt itqala, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn għamilha ċara li permezz ta' dan mhux se jidħol l-abort f'pajjiżna, kontrarju għall-impressjoni li qed tipprova tagħti l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Din l-emenda għandha lan li tkun iċċarata l-pożizzjoni legali tat-tabib, kuranti u tal-om f'ċirkostanzi fejn itqala twassal sabiex l-om dbati minn komplikazzjoni medika li tkun tista' tqedilha ħajjitha f'riskju jew saħħitha f'periklu gravi. B'mod ċar il-Ministru Chris Fearn spjega kif f'każ ta' komplikazzjonijiet fit-tqala it-tobba jkollhom għażla waħda, dik favur il-ħajja. Għażla li jrid jagħmel tabib b'dil-emenda u tal-li jagħmilha għandux ikun il-ħabs. Jekk isalvax l-om jew ħallix l-om u t-tarbija jmutu tnejn. Dik hija l-għażla, dik biss hija l-għażla. Dik biss qed nippermettu li t-tabib kun jista' jagħżel bejn li jsalva l-om jew li jħalli l-om u t-tarbija tmut. Kien hemm inqalilna illi b'din l-emenda ħaniftu xi bieb jew xi tieqa jew xi ventilatur għall-abbort. Mhuwiex il-każ. Mhuwiex il-każ. L-abbort u se jibqa' illegali. Hawnhekk huwa appella sabiex f'dan kollu jkun hemm diskussjoni matura minn kulħadd favur il-protezzjoni tal-mara f'mumenti ta' periklu għal ħajjitha. Chris Fearn qal li din l-emenda fil-kodiċi kriminali hija favur il-ħajja u li se tagħti aktar faċilità lit-tobba ta' pajjiżna sabiex jagħmlu xogħolhom. U spjega li min-naħa tagħhom il-professjonisti mediċi jridu dejjem imbagħad jimxu b'mod etiku professjonali hekk kif il-liġijiet eżistenti li jipprojbixxu b'mod assolut l-abort f'pajjiżna se jibqgħu fis-seħħ. Il-Deputat Prim Ministru kien ċar ukoll meta qal li din l-emenda se tipproteġi wkoll il dawk in-nisa li jkunu qed ibatu minn mard ta' saħħa mentali. U l-liġi li nagħmlu, Mr. Speaker, trid tkun liġi illi tkun taħseb f'kulħadd. Mhux biss minn għandu il-mart komuni, imma wkoll minn għandu l-mart rari. Mhux biss minn għandu l-mart fiżiku, imma wkoll minn għandu l-mart mentali. Għax daw kollha għandhom bżonn il-kura u ma nistgħux nibqgħu għax diġà hawn min jagħmel, ma nistgħux nibqgħu niddistingwu f'dal pajjiż. Irridu nittrattaw il-kulħadd ta' nies. Min-naħa tagħha segretarju parlamentari għall-ugwaljanza u r-riformi Rebecca Buttigieg irrimarkat li dan il-gvern ma jibżax iwettaq l-ebda riformi favur dawk li jkunu qed ibatu. Bli qed nagħmlu llum qed nagħtuhom protezzjoni legali. Għax nafdaw li jafu meta jkun hemm bżonn dawn l-interventi f'sitwazzjonijiet simili biex isalvaw ħajja ta' mara, bli qed nagħmlu qed nipproteġu lin-nisa biex f'każ li jaffaċċjaw din l-esperjenza trawmatika ma jintilifx ħin prezzjuż għal ħajjithom u l-professjonisti jieħdu deċiżjoni konfortati mill-liġi. Aħna qegħdin hawn biex nindirizzaw ir-realtajiet tal-Maltin u l-Awċin. Il-mumenti diffiċli jaffaċċjaw ħafna drabi fis-silenzju. L-Oppożizzjoni se tibqa' tagħżel li tkun gallerija. Il-Gvern se jibqa' jkun hemm għan-nies tiegħu. Grazzi.